Dan l-aħħar ġewwa Malta saret wirja għal kollox partikolari. Mhijiex wirja tas-soltu. Aħna meta mmorru xi wirja, normalment immorru biex nammiraw affarijiet ta' arti, affarijiet speċjali, affett tal-antik. Imma din il-wirja organizzata minn Aid to the Church in Need kienet tikkonsisti f'bosta oġġetti li ġew mill-Iraq, affarijiet sagri li ġew profanati minn nies vjolenti aktarx mill-ISIS, u inti u tħares lejn il-wirja u tara ngħidu aħna kalċi imtaqqab permezz ta' bullet, għaddit bullet minnu. Tara kalċi li għandu l-bażi tiegħu mafġa. Tara slaleb u ġbijat qaddis oħra imkisrin. Baklu ta' isqof jew parti minn baklu ta' isqof, inti tgħid dawn ħutna l-insara ara minn xi xaddew. Issa dak li rajna f'dil-wirja hawn Malta huwa biss qatra waħda, qatra żgħira minn tant uġieħ li għaddew minnu ħutna l-insara. Mhux biss fl-Iraq, imma anke fis-Sirja u anke f'pajjiżi oħrajn, bħas-Sudan ta' Isfel, bħall-Indja, bħall-Indonezja, bħall-Yemen u tant postijiet oħrajn. Din il-wirja iġġielna nagħmlu riflessjoni. In-Nisrani, id-dixxiplu tal-Mulej, huwa bniedem li jgħaddi minn tbatija. Tgħidli mhux il-bnedmin kollha tad-dinja jgħaddu mid-tbatija, imma in-Nisrani l-Kristjan għax ifassal ħajtu fuq Kristu, bħal Kristu huwa sinjal ta' kontradizzjoni, sinjal li jmeruh. Ħajsib in-Nisrani min imerih, min anki saħansitra iwettaq il-vjolenza fuqu. U din il-wirja li anke ħabtet mal-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara, iġġenna niftakru wkoll f'dak li l-Papa Franġisku spiss isemmi l-ekumeniżmu tal-martri. X'inhuwa l-ekumeniżmu tal-martri? Meta nisrani jew insara jinqatlu għax huma nsara, min joqtolhom bi vjolenza allura ma joqgħodx jistaqsihom inti Kattoliku, inti Luteran, inti Ortodoss, ma jistaqsihomx, int nisrani. U għax nisrani ħanoqtlok, ħanagħmel vjolenza fuqek. U ħaġa tal-għaġeb f'dawn il-pajjiżi fejn tant kellna minn dil vjolenza, id-demm ta' nsara minn knejjes differenti jiġri bħal xmara waħda. Xiġifieri jiġri bħal xmara waħda. Id-demm Kattoliku, id-demm Ortodoss, id-demm Anglikan, id-demm Luteran jiġri bħal xmara waħda, bħal nixxija waħda. U f'dak il-mument ikun qed iseħħu wkoll l-ekumeniżmu għaliex dawn l-insara differenti minn knejjes differenti l-koll tawxida għall-istess Kristu. U f'dak il-mument il-firdiet ta' bejnietom, il-firdiet ta' bejn il-knejjes insara jinqeleb għax il-koll tawxida għall-Kristu u taw ħajjithom għall-Kristu.